L-iżvilupp teknoloġiku u diġitali huwa ċentrali fit-tranzizzjoni ekonomika lejn iktar kwalità li għaddej minna pajjiżna. Negozji li jħadnu dan il-prinċipju se jsibu li l-gvern jinċentivhom u jappoġġjhom biex pajjiżna jibqa' fuq quddiem fil-ħolqien ta' karrieri ta' kwalità. Għadda dan il-messaġġ il-Prim Ministru Robert Abela waqt li żar l-ewwel edizzjoni tat-Tech Expo li qed issir fl-MFCC f'Taqali. Kumpaniji internazzjonali bħal Baxter, Tolly, ST Microelectronics, Method u oħrajn huma parteċipi f'din l-Expo. Dr. Abela tenna li huwa ta' sodisfazzjon li tant kumpaniji li jinsabu f'Malta u li jagħmlu komponenti varji għal tant ditti magħrufa madwar id-dinja jinsabu taħt saqaf wieħed. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li dan huwa suċċess ekonomiku tagħna, iżda iktar minn hekk huwa settur fejn Malta se tkompli tikber għax kienet innovattiva u fuq qudiemnet bl-inizjattivi li ħadet inkluż fis-settur tal-intelligenza artifiċjali. Intqal li fl-aħħar 10 snin l-ekonomija ta' pajjiżna għamlet passi kbar il-qudiem u llum pajjiżna huwa fost dawk li jirreġistraw l-ikbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. F'din iż-żjara il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri spjega li filwaqt li għaddejja din l-Expo f'pajjiżna se jiltaqgħu ministri tad-9 pajjiżi tan-nofsinhar tal-Unjoni Ewropea għall-laqgħa tal-Med9 fuq l-intelligenza artifiċjali. Din se segwi il-laqgħat ministerjali dwar l-enerġija u l-affarijiet barranin. Dawn il-laqgħat imsemmija qed isiru bi preparazzjoni għall-laqgħa tal-mexxejja tal-Med9 li se ssir fid-29 ta' Settembru li ġej.